Il-membri tal-Google Group ta' Tonio Fenech xejn ma kienu jkunu sodisfatti meta joħorġu aħbarijiet pożittivi dwar Malta. F'waħda mid-diskussjonijiet saħansitra saret l-akkuża li l-Kummissjoni Ewropea kienet tiddoq biss id-diska tal-Gvern. Juru dan żewġ emails li għandu f'idejh One News u li qed niżvelawhom għall-ewwel darba. Fil-25 ta' frar tas-sena li għaddiet Keith Zara, ex-uffiċjal tal-komunikazzjoni ta' Tonio Fenech u llum tal-Awtorità tas-Servizzi Finanzjarji talab li l-grupp biex jagħti daqqatajna tbassir ekonomiku tal-Kummissjoni Ewropea għax-xitwa. Peress li tbassir kien pożittiv, Tonio Fenech wieġeb li ftit li xejn hemmx tikkummenta fuqu. Miegħu qabel l-opinjonista nazzjonalista Loren Zamit u kiteb li m'għandhomx jgħidu xejn. Zamit li Gvern Nazzjonalista taħ biżibilju karigi pubbliċi għalissa jmorru għal-qatla meta l-affarijiet jibdew imorru ħażin. Din hija maratona mhux sprint għal Zamit f'dikjarazzjoni li hija l-istess waħda li Busuttil beda juża meta affaċċjat b'riżultati elettorali ħżina. Tonio Fenech qabel ma' Loren Zamit u hawn ħareġ biċ-ċar kif l-intenzjoni tal-grupp kienet biss tejjer negattivi fuq il-Gvern. Ftit ta' xhur wara kien hemm rapport ieħor tal-Kummissjoni Ewropea. Din id-darba kien Chris Patch, manager tal-istatistika fil-Bank Ċentrali, li fil-5 ta' Mejju kwota r-rapport tal-esperti tal-Unjoni Ewropea. Maħruq Tonio Fenech wieġeb u qal the commission is clearly singing from the government song sheet. Fi kliem ieħor akkuża l-Kummissjoni Ewropea li tiddoq id-diska tal-Gvern. L-lan ta' Tonio Fenech b'dan il-grupp kien ukoll li attakka lil pajjiż barra minn Malta ħareġ xahar aktar minn darba. Fosthom meta talab lil Keith Zara biex jikteb sqarrija bl-Ingliż biex tinqabad mill-Eurostat. Intant is-sibt filgħodu anke l-Orizzont ippubblikat emails ġodda fihom l-eks Ministru tal-Finanzi kontinwament isemmi lill-eks Direttur Ġenerali tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika Michael Paceros. Id-Deputat Nazzjonalista kemm il-darba qal lill-membri tal-grupp li huwa tiġib l-informazzjoni mingħand Paceros xi ħaġa li mal-Orizzont ta' nhar il-ġimgħa Paceros ċaħat. F'email oħra kummentaw dwar il-kariga ta' Direttur Ġenerali u l-fatt li l-Gvern ħareġ sejħa pubblika internazzjonali. Issa fl-istatistika rridu ċuċ Malti kiteb Tonio Fenech. Fil-waqt li dwar l-aġent direttur li kien hemm fl-NSO ikkummenta Loren Zamit Heezars għal Zamit biex għal darb'oħra ħareġ ċar ta' kif il-grupp kien iħaddan l-idea taħna huma fis-servizz pubbliku.